Merħba, dan huwa Love Island. Kira għaltinna over and over protective ma tridux. Issa. Protective. Nifema. Anka jinnafu. Overprotective. Tifema ħafna. Nasal li. Għaw minu hekk. Pero over and overprotective. Jien ma tantx nifhem kif tkun il-biċċa. Ħanejra, l-ideali kieku għandna l-flus u kieku nistgħu niftlu l-om fil-villa, taqbad li ġibaw ta' minn intervista u tispjegalek, imma għandna m'għandniex dal-lussu, m'għandniex daw il-finanzi tajjeb. Però xorta nħossuna fid-dover li nispjegawlkom kif ikun. Għax kemm ħasalvaw familji biha. Boyfriend over and over protective. Qalbi ħammun nixtrijin. Għaliet qalbi, namillek bella te? ħanferra lek jien, ma jmurx tinstamat li. Heartbeat, all right. Nifsettiju, ħanattiju. Uħsibek jien. Truders fawx. U dak kien skontna boyfriend over and over, najt anka over protective għax u naqra. Illa toħroġ kira najdu la bieħ biex tevita. Ma kellna il-Kijana, il-Kira u l-Kion. Dam il-belt. Imma meta toqgħod taħseb fuq ma nafx hekk taħseb bħali. L-ismijiet juruk li aħna qed nixieħu. Fi żmienna x'kienu? Luke, Mario, Marija, Daniel, Krisanne. Mhux daqshekk. Stajt tidħol fuq il-Love Island fil-verda. Imma hemmhekk tinduna li l-ismijiet qed jinbidlu. U dan iż-żagħżugħ qisu wieħed minn dawk li jaf xiert. Allura għallum ħanaħfru ilu, imma xemmin iktar qed jiġbd il-najnejna. Anka għax għandna l-Ispanjola. Ma sejċiż. Eba minn Vanessa, 27 sena u għarax għaletta. Għandi hawnhekk fuq il-flok. The man like my patata. Imma veru? Ċeġifieri. Veru, fil-fatt aħna li għamilna, printjajna l-tratt tagħha, sinjuri, morna għand nies li naħsbu li jifmu fil-patata u staqsejnihom jekk l-ewwel ħaġa li jinnutaw fiha hix il-patata. Qiegħed ħal-qormi u di qed tgħid illi l-ewwel ma jħarsula huwa lej il-patata. Mela, ħan nistaqsina arġiel li jifmu jekk hux veru li l-ewwel ma jaraw l-ewwel l-patata. Tlaqna. Ħantik vleġġa. Sewwa. Għajdi l-ewwel ħaġa li tarala. Il-patata jew. Waħħala. Lej wuċċa. Lej wiċċa. Nista' nwaħħalilek hekk ġifieri għal l-vleġġa. Lej wiċċa, senjur, subaħ dritt. Issa bilna qed nħarsela jien. Immaġina, mhux qed ngħidlek ħadd toħodha sewwa issa li jemmem. Imma fejn tħares l-ewwel? Mhux fuq wara. Il-patata. Waħħalilek. Jekk qed ngħidu. Hekk qed ngħidu. Warek, mela. Minn tlieta s'issa tnej il-patata ġifi jista' jkun l-għandha raġun dil-mara. U iva qed nistennew ir-riżultat? Spanja 12 points! U għada aħna nkunu fl-istess post, fl-istess ħin. Fiċċuna ħanaqbdu ma' iktar parteċipanti tal-Love Island, però tinsewhomx il-parteċipanti l-oħra tal-Love Island. Ħaraw. Daw fil-verità ħanaqfluhom ġo villa, jew appartament, forsi raħas. Tinsewx li aħna da anka l-flokkiet ta' fuq nedin biha u ġir biex nagħmlu lira minnu da. Hi, wait, sten, min jagħti l-iktar intuhom. Maħmuġin ukoll, Dara. Għamlu subscribe, like, share, insomma minn kollox. U tinsewx, issa ġejn l-sponsors warajhom ħajkolkom surprise. Araw sal-aħħar.
Surprise! No xejlu.